Fil-kwistjoni tal-La Vallette Multi Manager Property Fund hemm involuti mal-2000 investitur żgħar li fl-aħħar snin investew flushom f'dan il-fond. Fosthom nies li investew flushom fil-BOV Multi Asset Deposit Account jew fil-BOV Property Link Account. Il-partit kien prudenti ħafna f'dil kwistjoni kollha. Min-naħa waħda għandek bank istituzzjoni nazzjonali li għandna fiduċja sħiħa fih fl-impjegati u l-ħaddiema kollha tiegħu. Fuq in-naħa l-oħra, ovvjament għandna dawk l-2000 investitur konsumatur li aħna nemmnu bisħieħ li għandhom ikunu mħarsa u d-drittijiet tagħhom ikunu mħarsa mill-aħjar. Fi stqarrija l-Partit Laburista esprima d-diżappunt tiegħu għal mod insensittiv li beħed iġib ruħu l-Bank of Valletta f'din il-kwistjoni u li tolqot mill-qrib mal-2000 investitur żgħir. Charles Manjon qal li huwa diżappuntat li l-BOV njora l-appell tar-regolatur biex jestendi l-offerta indefinittivament sakemm ma jkunu lesti ż-żewġ investigazzjonijiet l-oħra. Tal-istess opinjoni huwa l-konsulent finanzjarju u direttur maniġerjali ta' Finco Treasury Management Limited Paul Bonello li f'kummenti ma' One News esprima s-sodisfazzjon tiegħu għar-reazzjoni tal-Partit Laburista. Korretta kif tinterpreta l-liġi għaliex ngħidu aħna artiklu 19 illi jitlob kopja tar-rapport huwa dritt ta' kull min jikkomplejnja u inutli l-MFSA joqogħdu jgħidu li l-prattika ma kienx hekk, dik hija li tajt il-liġi u l-MFSA mhijiex il fuq mill-liġi. Min-naħa tiegħu il-kelliem ewlieni tal-Partit Laburista Charles Manjon qal li l-Gvern għandu r-responsabilità u ma jistax jibqa' gallerija. Il-Gvern huwa shareholder fil-Bank of Valletta, iċ-Chairman jażlu minnu u naħseb għandu jintervjeni. Mhux jindaħal l-operat tal-bank imma primarjament illi ħeġġeġ illi nistab persuna medjatur tekniku kapaċi ta' fiduċja illi laqqa l-partijiet madwar mejda u nsibu soluzzjoni illi tkun apprezzata minn kulħadd. Għalhekk il-Partit Laburista jappella lill Gvern biex malajr kemm jista' jkun jaħtar medjatur. Imma wkoll nippretendu li min-naħa tal-Gvern mhux biss li jibqa' gallerija, ma l-Gvern għandu interess fil-bank u nħossu wkoll li għandu jagħmel l-almu tiegħu biex dan l-intervent ta' medjazzjoni u l-affarijiet ikunu qegħdin diskussi isir. Sa dan it-tant fuq il-ġurnal Business Times iċ-Chairman tal-MFSA Joseph Bannister kritika lil mezzi tax-xandir u lil konsulenti finanzjarji Finco għal mod li beħed iġibu ruħhom f'din il-kwistjoni. Dwar dawn il-kummenti tkellimna ma' Paul Bonello. Xirid il-Profs Bannister illi naqblu miegħu illi ma josservax il-liġi li qiegħda hemm favur l-investitur, dik tkun serjetà professjonali. Is-serjetà professjonali hekk saret illi regolatur jikser il-liġi biex ma jipproteġix lill-investitur. Talba li għamilna l-intervista maċ-Chairman tal-MFSA Joseph Bannister sa issa għadha ma ġietx milquha.